Laqda Maltija tal-folklor hija waħda mill-laqdiet li jaħdmu qatih fid-dokumentazzjoni tal-sinna u fit-tħaddim tiegħu. Din ir-rokna se tlaqqana ma' Giusy Gatt mill-istess għaqda sabiex insiru nafu aktar dwar ħidmietha. Laqda Maltija tal-folklor bdiet tal-inqas uffiċjalment ir-rekords tagħha juru li bdiet f'Diċembru tal-1964. Dik is-sena nittama li għadna niftakru li ħadna l-indipendenza fiha. Allura kellna ċerta euforija bħala pajjiż, kienu jgħidulna li issa l-ewwel darba li għandna rajna f'idejna x'qabel kien hawn ħadd ieħor, insomma, ma kien hemm sens li nistgħu nagħmlu affarijiet kbar u li hemm ħafna xogħol x'irid isir, insomma. U waħda mill-raġunijiet ewlenin ta' kif twaqfet laqda kienet illi intalbet l-għajnuna ta' xi nies biex tiġi organizzata aħjar il-festa ta' l-Imnarja. Għaliex dak iż-żminijiet ir-Rediffusion kien qiegħed fl-aqwa tiegħu. U kien iddeċida anke minn snin qabel li dil-festa tibda tiġi trasmessa. U għal-inqas il-partit interessanti tagħha dawk tad-divertiment u l-għana speċjalment. U xtaqgħu li jkunu daqsxejn ta' kontroll sewwa ħalli l-affarijiet ma jmorrux ħażin meta qegħdin daqshekk fajnin il-pubbliku. U inġabar grupp ta' nies biex jibda jgħin fl-organizzazzjoni tal-Imnarja, speċjalment it-taqsima tal-għana. Imma kmieni ħafna daw indunaw li l-għana huwa folklor, l-Imnarja hija folklor. U hemm noqqas kbir ta' tarif fuq il-folklor Malti li seta' jinġabar. U l-iktar mezz importanti kien ir-Rediffusion. Għax li ġara kien li meta twaqfet uffiċjalment l-għaqda, sewa, nies importanti fil-folklor Malti bħal Giuseppe Cassar Pulicino, Guido Lanfranco ngħidu aħna. Dawn saru il-ħna familjari ħafna fuq il-Rediffusion ta' Malta. Dan Rediffusion għamel ġid kbir għaliex daħal fid-djar tal-Maltin kollha sewa u tohom bl-iktar mod intimu tarif illi huma kienu jieħdu kost sistema u ġewwa kollox il-folklor ħafna drabi huwa il-tifkiri ta' tfulija ta' dak li jkun sewa ġifieri u talmu ħafna nies minn daw il-programmi u barra minn hekk inġabar ukoll it-tarif li kellu jinġabar għax dak kien sparpaljat. Il-problema hi li issa x'se nagħmlu għax issa tkellimna fuq l-onnella u fuq il-qubbajt u fuq l-arċilla sewa u fuq il-kommettiva. Jekk se nibqgħu biss indawru daw is-suġġetti, se nitilfu l-interess ta' ħafna nies. Barra minn hekk jien personali nħoss li qegħdin naħsbu illi billi nilbsu kostum u nirreċtaw tal-affarijiet tal-imoddi, inkunu hekk qed inżommu l-folklor. Sewa, din ukoll hija problema, daqsxejn għax ma naħsibx illi u hekk hux billi tagħmel reenactment ta' ċertu affarijiet ma jfissirx illi qed iżomm il-biċċa ħajja. L-aħjar illi l-folklor jibqa' ħaj li dak ikunu jagħmlu mis-sirrijietna inkomplu nagħmluh. Sewa, jekk pereżempju xi ħadd ħoloq il-arċilla tal-karnival, din reġa' seret mill-ġdid b'tema moderna. Mhux li nerġgħu nirrepetu il-kidbi ta' qabel imma naħolqu l-ġdid u nevolvu fuqha. Issa hemm baħar ta' tarif li jista' jsir għax il-folklor u dak kollu, dak it-tarif kollu li inti ma tistax issib miktub fil-librerija diġà, imma li trid tmur u tkellem il-ħadd ieħor biex tkun tafu. Sewa, ngħidu aħna jien naf in-nassaba u l-kaċċaturi ngħidu aħna li qegħdin f'kontroversa kbira issa. Daw għandhom dinja tagħhom ta' terminoloġija pereżempju li għada s'issa ma ġietx esploitata u ħaqqa terminoloġija li tkun ukoll fid-dizzjonarji li mhijiex sewa. L-istess kull belt u raħal antika kellha l-ismijiet tal-partijiet kollha tar-raħal. Jina turitu trabit iż-żejtun kien hemm ħabel ix-xejr, il-ħerba, it-triq tal-baqri, ta' Tablin. Dawn in-nies kienu jafuhom daw fuq Ponozzo b'hemm dal-affarijiet imma żgħażagħ tal-lum inkluż tar-raħal stess. Intilfu kollu dawn ikollhom ċertu tarif storiku fihom ukoll. Għaliex il-ħerba għaliex jgħidu l-ħerba. Il-ħerba proprja fisser dar imwaqqa, imma għaliex dik bażikament dar dik biss. Ġifieri il-puntu dan illi it-tarif li jista' jinġabar bil-fom
jagħtina wkoll lema fuq l-istorja ta' Malta wkoll għaliex issa l-istorja u l-folklor billi l-istorja, il-history, issa m'għadix biss dak li jagħmlu l-grammastri u l-kmandanti u l-ġenerali ma tidħol fil-ħajja tal-poplu wkoll. Issa kemm l-istorja, kemm il-folklor resqu lejn xulxejn. U dak li għandna bżonn nagħmlu aħna l-Maltin li naċċertaw ruħna illi id-dinja ta' missirijietna nibqgħu nirrepetuha, ma fis-sens li jekk missirijietna kienu jagħmlu l-ġobon, nibqgħu nagħmlu l-ġobon u l-ġbejniet aħna u iktar kwalitajiet ngħidu aħna jekk qabel kellna l-baqra Maltija naraw li jkollna wkoll ma nitilfux il-moża, in-naġa, l-ħmara, t-tiġiġa, s-summina, għax daw kollha kellna xi ħaġa Maltija li jekk ma tix każhom se tintilef. Imma l-ikbar il-lingwa. Il-lingwa ma rridux nitilfuha. U wliedna hemm il-periklu li tilfuha u jkun tort tagħna u tort tas-sistema edukattiva tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.